Hello tfal! Kollox sew? Ħerqana żmien il-milied. Tieħu gost toħroġ il-kaxxa tat-tiżjin u tibda tara d-dar tinbidel għal żmien il-milied. Din il-ġimgħa ser nibdew l-Avvent li huwa żmien ta' preparazzjoni biex niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu, il-Messija. Matul dawn l-4 ġimgħat fil-Knisja se taraw girlanda li fih ikollu 4 xemgħat tal-kulur, 3 vjola u waħda roża u xemgħa bajda fin-nofs. Kull ġimgħa tinxtel xemgħa sakemm nhar il-milied nixxellu dik il-bajda li turi d-dawl li ġab miegħu Ġesu meta twieled. It-tliet xemgħat vjola ifissru t-tama, l-imħabba u l-paċi, fil-waqt li r-roża tfisser fer. Il-kulur aħdar tal-girlanda ifisser tama u ħajja kontinwa. Il-birr space tal-lum jisimha lesti għall-Avvent u għalli għandna bżonn platt ton tal-karti, 3 xemgħat vjola, xemgħa roża u xemgħa bajda. Għandna bżonn ukoll weraq ħodor tal-plastic jew friski u glu. Poġġi l-4 xemgħat tal-kulur mat-tark tal-platt tal-kartun u fin-nofs poġġi dik il-bajda. Żejjen il-platt bil-weraq u anke xi fjuri jekk trid. Inġabar ftit anki mal-familja tiegħek jekk huwa possibbli u ixxel l-ewwel xemgħa vjola. Din tirrappreżenta it-tama. Itlob biex kull persuna issaħħaħ it-tama f'Alla dejjem. It-tama tgħinna biex ngħixu weqrek mal-Alla u iżjed fil-paċi magħna nfusna u mal-oħrajn. Bye! Sakemm nerġgħu niltaqgħu.